Il-Partit Nazzjonalista ma ċaħħax li l-Media Link aċċetta ħlasijiet minn Sky Gourmet li huwa airline catering company li ma taħroġx ir-reklami. Il-PN għaw il-Media Link aċċetta flus minn kumpaniji oħrajn mod simili bħal dan. Ngħidlek din il-pożizzjoni diġà spjegajniha darba, 2, 3. Meta l-ġimgħa filgħodu Simon Busuttil waqaf jisma' l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti xi ħaġa li dan l-aħħar saret rari ħafna, xorta ma ħadna ebda tweġiba dwar l-iskema pagi PN. L-invoices followed baqa' jinsisti li ma jridx jippubblikhom. Mistoqsi dwar dak żvelat il-ħadd l-invoices ħarġu fuq kumpanija li m'għandix bżonn reklami u għalhekk ma kienu xejn għajr donazzjonijiet. It-tweġiba li Simon Busuttil qal irrepeta darba 2 3 kienet din. Għaliex din hija xi ħaġa ta' natura kummerċjali. Il-kap tal-Oppożizzjoni li l-ġimgħa filgħodu għadda ħafna ħin mas-Segretarju Ġenerali Rosette Take għalli m'għandniex noqogħdu nistaqsu fuq ir-riklami għax jidhru ħafna. Però ta' Sky Gourmet kumpanija li fuqha kienu qed joħorġu l-invoices followed baqa' ma sabhomniex. Kumpanija kummerċjali għandha naturalment rabtiet kummerċjali. Bl-argument tiegħek Tim, wieħed irid joqgħod attent. Jekk tagħmel riklam fuq Super One jew tagħmel riklam fuq Net Television, allura tkun qed tikser il-liġi, naħseb irridu noqogħdu attenti. Dawn ir-riklami qatt ma ħarġu Dr. Busuttil. Irridu noqogħdu attenti ħafna kif wieħed jitkellem. Aħna qegħdin nagħmlu l-kastana quddiem il-Kummissjoni Elettorali u m'gandix dubju l-kastana. Fejderu r-riklami, fejderu r-riklami. Ngħidlek il-Partit Laburista. Riklami fejderu mistoqsija sempliċi. Iva, il-Partit Laburista huwa partit illi lanqas biss irreġistra skont il-liġi. Tinsaqsi, dar riklami x'imkien marru. Interessat fit-tweġiba tiegħi? Però nispera tweġġeb il-mistoqsija tiegħi wkoll. Mela permetti li wieġbek. Il-Partit Laburista m'għandu assolutament l-ebda lezzjonijiet x'jagħti lil ħaddieħor fuq il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ma taħsibx li ksir tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti imma dal-mod. Sibxu kif spjegajt lil Tim Għal xiex le. defendu l-kastana. Imma u riklami fejn ħarġu Dr. Busuttil. Ir-riklami nistgħu nkunu nafu fejn marru. Hu paċenzja, u ġibtek, hu paċenzja. Lil Simon Busuttil ħallejn imur ikellem xi żewġ studenti, anke għaliex fl-attività li sejja fl-università studenti ma kellux. Fil-fatt l-udjenza tiegħu kienet mimlija uffiċjali tal-partit u nies li snin tagħhom fuq il-bank tal-università ilhom li għaddewh. Iżda la darba lesta morna biex nerġgħu nistaqsuh ma nixxi ngħidu kien kollu għal xejn. Reġa' ħarabna.